Fil-bidu tal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, iben il-ġurnalista Matthew stqarri li l-pulizija ħallew lil Keith Schembri jindaħal fl-investigazzjoni u saħansitra jagħmel cover-up ta' dan id-delitt atroċi. Xokkanti wkoll l-allegazzjonijiet li l-ispettur Ian Abdilla kien jgħaddi informazzjoni liċ Chief of Staff ta' Muscat bit-tifel tal-ġurnalista assassinata jistqar mod dirett li Jorgen Fenech kien ċert li se joħroġ minn dan kollu minħabba l-mod kif kien qiegħed jopera l-Economic Crimes Unit immexxi mill-ispettur Abdilla. L-ewwel xut fil-qorti kien fil-fatt Matthew Caruana Galizia li qal li l-Gvern ħallas mit-taxxi tal-poplu lil membru parlamentari Glenn Bedingfield biex għal żmien twil jattakka lil ommu. Huwa qal li kien hemm kampanja sistematika min-naħa tal-Gvern biex ommu tiġi attakkata bl-ħniena u insista li dan l-assassinju kien komplott. Matthew Caruana Galizia semma wkoll kif Keith Schembri kien jagħmel li jrid u jgħaddi l-informazzjoni dwar l-investigazzjonijiet u insista li l-Gvern falla f'kull livell u dan sewa il-ħajja ta' ommu. Saħaq illi kien hemm kampanja ta' mibeda għaliex ommu kixfet il-korruzzjoni u hawn reġa' semma lil Sandro Kraus, lil Glenn Bedingfield u lil kandidat Laburista Joseph Caruana li l-atteġġament tagħhom ma kienx wieħed korrett. F'ħin minnhom waqt ix-xhieda, Matthew Caruana Galizia qal illi ma jistax jifhem kif sallum Nexia BT għad għandhom il-warrants ta' accountants filwaqt illi ddikjara li l-Avukat Ġenerali qed jittollera il-korruzzjoni. Xhieda oħra kienet tal-Avukat Peter Caruana Galizia, ir-raġel ta' Daphne Caruana Galizia, huwa qal illi kieku l-Pulizija ħadet azzjoni mill-ewwel dwar dak li kienet żvelat fuq il-Panama Papers, 17 Black, l-Electrogas, l-iskandlu tal-Visas, l-istejjer ta' Chris Cardona u Joe Gerada, kieku llum martu għada ħajja. Intant l-inkjesta indipendenti se tkompli nhar it-tlieta illi ġej.